L-Unjoni Ewropea tfittex li tikseb l-ogħla livell ta' protezzjoni tal-konsumaturi u adottat ħafna liġijiet li jagħmlu eżattament dan. Xi kultant però ir-regoli jkollhom bżonn ta' kjarifika. U hawnhekk tidħol il-Qorti tal-Ġustizzja. In-numru tagħna li jixtru online qed jiżdied iktar u iktar. Imma xi kultant il-prodotti ma jkunux dawk li rridu, jew ma jiġunix, jew sempliċement nibdlu ħsiebna. Bis-saħħa ta' deċiżjoni tal-qorti, il-bejja għandhom jirrimborsawk. Mhux biss tal-prezz tal-prodotti innifishom, imma wkoll tal-ispejjeż tal-kunsinna. B'hekk id-dritt li tbiddel ħsiebek meta tixtri online huwa garantit. Il-qorti wkoll ipproteġġiet konsumaturi minn kumpaniji li jużaw numri tat-telefon b'rati għoljin. Issa, linja għal servizz ta' kura wara l-bejħ ma tistax tiswa iktar minn telefonata nazzjonali normali. Bl-istess mod, prattiki li bihom lil konsumatur jintqal li rebħu premju u wara jkollhom iċemplu numru b'rata għolja sabiex jitolbu l-premju huma illegali taħt il-liġi tal-Unjoni Ewropea. F'ħafna deċiżjonijiet il-qorti affrontat il-kwistjoni tat-tikettjar tal-ikel sabiex tiżgura li ma jiżgwidax lill-konsumaturi jew jagħmel dikjarazzjonijiet folot dwar saħħa. Pereżempju, bis-saħħa tal-qorti, il-produtturi ma jistgħux jgħidu immaġni fit-tikettjar ta' ingredjenti li ma jkunux inklużi fl-ikel. Permezz ta' dawn u ta' ħafna deċiżjonijiet oħra, il-qorti tiżgura li aħna bħala konsumaturi ingawdu livell għoli ta' protezzjoni minn prattiki inġusti u żlejali.